Is-sezzjoni żgħażagħ ta' Soċjetà Santa Marija u Banda Reġorġ Ħamsa tal-Imqabba qegħdin igawdu l-frott grazzi għal proġett artistiku msemmi Sopra Porta li ra l-produzzjoni sieħa ta' Pavaljun għall-Festa tar-Raħal. Dan il-proġett li lan tiegħu kien li tinżamm u titkattar parti mill-kultura tradizzjonali fejn jidħlu il-festi fl-ibliet u l-irħula kien mejjum b'finanzjament ta' aktar minn 14,500 euro mill-iskema favur proġetti ta' organizzazzjonijiet volontarji fih dan il-Ministeru għall-Inklużjoni, il-Volontarjat u Drittijiet tal-Konsumaturi. Il-proġett kien jinvolvi il-produzzjoni sieħa ta' Pavaljun mid-disinn tfassil tuħ ta' drappijiet skont id-disinn fost oħrajn. Il-Pavaljuni, il-libsa li jingħataw it-toroq u l-pjatezz fl-istaġun tal-festi huma parti essenzjali mill-kultura tradizzjonali Maltija fejn jirrigwardja l-festi. Il-parteċipanti jingħataw l-għarfien dwar is-sena meħtieġa għall produzzjoni tal-Pavaljun u setgħu japprezzaw aktar kemm xogħol tinvolvi l-produzzjoni tal-Pavaljuni. Is-Sur Mauro Paċ Paraskandololi huwa l-kap eżekuttiv tal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat innota s-sabiħ ta' dan il-proġett li qiegħed jgħin qdiet volontarji li huwa eżempju ħaj tal-kultura Maltija. Huwa wkoll aspett ta' kif inżommu l-kultura ħajja, ġifieri kif dawn iż-żgħażagħ mhux dejjem nirreplikaw esibizzjonijiet jew kunċerti, imma s-snajja Maltija tal-armar tal-festa iżommuha ħajja jitalmuha biex huma stess ikunu jistgħu jmittu jdejhom u jagħtu l-kontribut tagħhom fis-soċjetà. Il-Ministru responsabbli mis-settur tal-volontarjat f'pajjiżna, Giulia Farrugia Portelli, iddeskriviet il-proġett bħala wieħed uniku. Fil-Jum Internazzjonali taż-Żgħażagħ dan il-proġett huwa wieħed uniku u straordinarju minnu nnifsu għaliex jaqgħad mhux biss il-ġenerazzjoni żagħżugħa ma' dik adulta imma wkoll jippreserva tradizzjonijiet u l-kultura Maltija l-istajja